L-eks Assistent Kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta sostna li qatt ma kien jaf bl-involviment ta' Yorgen Fenech fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Is-Sur Valletta qal dan b'reazzjoni għall-rapport f'The Sunday Times of Malta li fih ingħad li f'Settembru ta' sentejn ilu huwa mar jara logħba futbol ma' Fenech f'Londra. Dan meta Fenech kienet jitqies bħala persuna t'interess fl-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia. Qal li wara d-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali fit-13 ta' Ġunju tal-2018 huwa informa lil korp tal-Pulizija li kien sejjaf mill-investigazzjonijiet kif fil-fatt għamel. Żied jgħid li meta kien fuq il-Boards tal-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus, l-FIAU, huwa ma kienx informat bir-rapporti jew dwar min kienu. Żied li saħansitra rtira mill-korp tal-Pulizija minħabba l-kritika li saret fil-konfront tal-mara tiegħu li hija il-Ministru għall Daphne Caruana u saħaq li bejniethom qatt ma tkellmu fuq xogħol u kellhom relazzjoni professjonali. Is-Sur Valletta saħaq li huwa qatt m'għamel xejn ħażin u ma kienx se jasal li sifer ma' xi ħadd li seta' kien jaf jew jaħseb li huwa indagat. Mistoqsi dwar dawn l-allegazzjonijiet minn The Times of Malta wara l-pubblikazzjoni tal-istorja, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri saħaq fuq il-ħtieġa ta' riforma fil-Korp tal-Pulizija. F'dan il-kuntest, il-Ministru qal li l-ewwel riforma se tkun dik dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. Deċidejna li ma jkunx hemm ħatra immedjata iżda l-ewwel se immorru quddiem il-Kabinett u segwentament quddiem il-Parlament metodu ġdid ħafna iktar trasparenti u ħafna iktar accountable sabiex imbagħad wara jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija bil-mod il-ġdid kif ikun approvat mill-Parlament. Mistoqsi dwar l-istorja ta' Times of Malta, Camilleri saħaq li l-politiku qatt m'għandu jindaħal fl-investigazzjonijiet. Naħseb li għandu jkun investigazzjonijiet fuq kollox, fuq kull allegazzjoni sabiex naraw li verament f'pajjiżna ssir il-ġustizzja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.